jaf xejn min kien Michel Anton Vassalli. Kien Malti bħalek li qatt marit iħalli lil martu fidejn il-furbani, lill-artu fidejn il-barrani, għaliex kien Malti tassew, għaliex kien raġel tassew, għax kien iħobbhom tassew. Merħba bik, Carmenu Bonavija, li permezz tal-istudji tiegħek sirna nafu iktar fuq Vassalli u fuq l-attività kummerċjali tiegħu. Mill-istudji tiegħek fuq Vassalli u fuq il-kummerċ li ndaħal fih, aħna nħossuna sorpriżi li akkademiku bħalu daħal dan it-tip ta' kummerċ. X'tarif ġbart dwar dan il-kummerċ? Dejjem kienet problema għal kull min studja il-Vassalli. Kif sab mezz ta' flus biex jistudja f'waħda mill-aqwa universitajiet fl-Ewropa, la Sapienza, għaliex il-familja jew kienet tgħinu, imma il-familja eżatt tiegħu tilef il-missieru, ommu reġgħet iżżewġet. U għajnuna ta' dik il-kwalità kienet diffiċilismu biex tibgħat żagħżugħ jistudja Ruma. Naħsbu li forsi anka dawk li kienu jiġu minnu, kienu jibgħatulu. Imma biex wara napprezzaw li kemm kellu bżonn flus, naraw kemm l-istudji li għamel, il-vjaġġi li għamel, kemm il-darba ġi Malta biex jiġbor ċertu kliem għad-dizzjonarju li kien se jibda jaħdem fuqu, u anka biex iżomm żagħżugħ ġo Ruma jistudja ma kienx ħaġa faċli. Ġifieri hu għalhekk ra kif għamel biex b'xi mod jgħin ruħu. Ġifieri hu l-kummerċ għenu biex jippubblika il-kotba li nafu bihom illum. Jippubblika u jkompli l-istudji tiegħu. Ġewwa Ruma. Jixtri Sewwa. il-kotba li kellu bżonn. Sewwa. Dik il-ħabta ċerti kotba kont titqabbad il-min jikkupjahom lok. Ekku. Għax l-istampa ma kienx irħisa kif naħsbu li aħna llum. Fil-fatt, il-kotba tiegħu ġew stampati ġewwa Ruma. Ġewwa Ruma Sewwa. għandek l-ewwel erba' tiegħu qegħdin hu. X'kienet ir-raġuni li fil-klijentela tiegħu Vassalli kien jikteb ġiex indirizzi differenti? Ara, Vassalli dala t-tarif nafuh minn dokument li sibt kawża fil-Qorti Maltija ta' żmien l-ordni li da kien ordna xi qoton mingħand żewġ aġenti mill-Birgu Sewwa. u riedu ta' ċerta kwalità u ried daqs hekk natar. Kaminżuli u Karwana biex niftehmu. Zuli u Karwana. Daw baqtulu dak li ried. Imma hu ta' bniedem li min tista' tgħaddeħ mingħajr il-labra. Kif ġibidhom mid-dwana ġab uffiċjal jiżinhomlu u jiftaħħhom ħalli jara irċeviex kollox kif ordna. U sab li kellu l-pis nieqes u l-kwalità ta' qoton li bagħtulu Kaminżuli u Karwana ma kienux dik il-kwalità li hu ordna għax hu sab il-klijenti fuq kampjun ta' ċerta kwalità. Issa għandek kun taf li l-qoton Malti kien hemm suq tajjeb tiegħu. Għaliex? Għax kien ta' kwalità li jipproduċi minnu kotnina għażel minn suq ta' kwalità tajba. Għax kellu ħajta twila u l-għoqiedi jew il-brim kien isir iktar fin. U dal-qoton konna nesportawh barra aktar minn Malta, postijiet. Iva, kellu. Għax fatti il-klijenti tiegħu kienu wieħed Zvizzeru
li kellu kummerċ anka barra Ruma. Kellu il-Ġermaniż, kellu mara Ġermaniża li tinnegozja il-drappijiet. Kien hemm oħra li kellha ħanut b'dawn l-affarijiet tal-ħjata. Allura kienet interessata fil-qoton ukoll. Kellek ieħor Ġermaniżi u kellek Italjani u anka il-Franċiżi li daw kollha riedu l-aħjar prodotti u Vassalli kien iżomm għajnejh fuq il-bżonnijiet li kien hawn biex jara jsibilhomx suq ġo Ruma. Ġifieri Vassalli ta' bniedem għaqli li kien jaf x'tirrikjedi s-sena tal-qoton. Is-sena tal-qoton kien jaf, għaliex il-familja tiegħu kienet tkabbar. U hu kien anka mdaħħal fil-negozju għaw fil-familja tal-qoton, tantu hekk li fil-leksikon biex tan daħal fid-dettall fuq il-qoton li tagħna 97 kelma marbutin mal-industrija tal-qoton. Ġifieri bniedem li jaf mill-lasa żeta li tkun taf fil-qoton. U l-istorja ta' wara turi li tassew kien espert fuq il-qoton. Inti mistudji tiegħek sibt li Vassalli kien jikteb żewġ indirizzi. Wieħed minnhom kien tal-Avukat Paċ. Sewwa sew, min kien dan l-Avukat Paċ? Ara, fid-dokumenti, ara kemm kien bniedem metikulus. Da kien jaf li jekk jiġi Malta kemm Kamilleru, kemm Kamenzuli se jfittxuh. Allura ġab id-dokumenti kollha u waħħalhom fil-kawża. Issa minnhom jien studjajt kif itihomlhom. Allura l-wieħed jgħidlu pereżempju Palazzo Spinelli. Mela hu kien joqgħod f'appartament f'dan il-palazz. Wieħed minnhom kien qrib id-dar jew fid-dar tal-Avukat Paċ. Issa, dal-Avukat Paċ kien persuna prominenti. L-ewwel xogħol kien wieħed mill-favur il-Revoluzzjoni Franċiża. Tant li kellu il-grupp tiegħu madwaru li daw riedu jimmexxu il-prinċipju ta' igwaljanza, fraternità u libertà. U da l-Avukat Paċ tant kien entużjażmatissimu fuq ir-Revoluzzjoni Franċiża li malli l-armata Franċiża ġiet mal-bibien ta' Ruma kien hu l-ewwel li waħħal 3 arbli tal-libertà, dak kienu jkunu marbli bil-beretta tal-libertà fuq waħda fuq il-Campedonio fejn allura hemm il-Parlament. L-oħra Pjazza di Spagna u l-oħra Pjazza del Popolo. Allura dal-bniedem kien biex ngħidu hekk prima frontiera tal-moviment Franċiż ġewwa Ruma. Ġifieri Vassalli kien influenzat minn dan l-Avukat Paċ? Jiena naħseb li l-ideat ta' Malta nazzjon u ta' drittijiet ta' poplu sovran ġo pajjiżu sewa ġie influenzat għall-inqas hekk mhux mill-Avukat Paċ direttament, imma mill-moviment li kien fih. Issa, min-naħa l-oħra dwar dil-kawża kien joqgħod fid-dar tal-avukat. Naħseb jien l-Avukat Paċ taħ il-pariri kif dil-kawża jipprepara ruħu u għalhekk ġab id-dokumenti kollha biex juri l-iżbalji li saru fil-beħ ta' dak il-qoton u barra l-qoton għandna ukoll li ipprova jbieħ iċ-ċokkor Napli. Nafu wkoll li meta Vassalli ritorna Malta huwa mexxa komplott kontra l-ordni ta' dak iż-żmien.
minħabba l-influenza ta' l-Avukat Paċ. Le, ma nistax ngħidu li kien influenzat indirettament. Għax inti meta jkollok il-ħbieb ta' ċertu ideali, inti tixrob minnhom bil-fors. Inkella ma toqgħodx ma' dak il-grupp. Issa, meta ġi Malta u rrid jiftaħ skola għal Malti fi żmien il-Grammastru Deroan u kien talab li l-ordni kollha taqsima għal Maltin edin Malta u l-Maltin ma jipparteċipawx, dika ħassa. U għalhekk l-ewwel għajta tiegħu kienet lin-nazzjon Malti id-daħla tal-leksikon. Sewwa. Issa, di imbagħad kien hemm konfoffa il-għaliex anke daw il-prinċipju daħlu fl-ordni u kien hemm kavallieri li huma favur il-Revoluzzjoni Franċiża u bekk flok li fuċillawh batuh għal omru l-ħabs ir-Rikazli. Meta inti stampajti dan ix-xogħol fuq l-Avukat Paċ kien ċempillek Franz Ammut. Kif kienet din il-biċċa? Dan Franz Ammut ħabib tiegħi kien. U ċempilli għalli kar, għalli sibtli il-ħolqa l-mitlufa. Għalli qed nikteb romanz u rrid naqqad il-vassalli mal-moviment Frumma. Għalli inti tajtni l-isem tal-Avukat Paċ. Għalli xtaq fuqu u tajtu t-tarif kollu. U niżġu ġo romanz storiku. Issa noqogħdu attenti li r-romanzi storiċi għandhom il-parti autentika imma mbagħad ikollhom l-immaġinat ukoll. Inti ħutlet taħt l-ezzatni tal-professor Akulina. Għandek il-ħolqa hemm qiegħda imma mbagħad ċerti nies u l-intriċċi u l-kumplament dik mbagħad. Ġifieri inti permezz ta' studji tiegħek Franz Ammut sab il-ħolqa nieqsa biex jikteb dan ir-romanz. F'din niżġa ta' ġrajiet li tinvolvi il-vassalli fil-ħolma tiegħu ta' Malta bħala nazzjon u bil-lingwa tagħha u bid-drittijiet tagħha. Bil-lejl binar jitħabad kien vassalli għax frasu kellu ħsieb li qatt ma jfalli jisbaħ jum il-Maltin ikunu ħilsa u maqudin għal Malta jisbaħ